It-tieni jum tal-aċċess fil-ġuri ta' Jurgen Fenek is-sokta s-sibt filgħodu berba waqfiet f'postijiet li semmew fix-xhieda matul dawn l-aħħar ġimgħat. L-ewwel waqfa kienet fir-razzett tal-familja Fenek f'Ħażebbuġ. Faċċata li tispikka bil-kulur oranġo jgħajjat. Dan il-post issemma diversi drabi fil-proċeduri. Tomaxet li Fenek kien jistieden hemmhekk lil Silvio Valletta biex jgħaljenaħ u jikseb informazzjoni dwar l-investigazzjoni. Qal ukoll li fir-razzett kien iltaqa' għall-ewwel darba ma' Keith Schembri. Minn hemm l-aċċess kompla lejn id-dar ta' Toma fiż-Żurriq fejn Kenneth Camilleri allegatament mar ikellmu biex jikkalmah fuq ordni ta' Keith Schembri. Allegazzjoni li Schembri ċaħad kategorikament. Il-ġurati ttieħdu wkoll f'garaxx f'Vidilajn li semma fix-xhieda ta' Tewma. Kien hawnhekk li skont ix-xhieda Alfred De Giorgio talab 5,000 euro oħra għal spejjeż marbuta ma' karozza tal-kiri u trombi. L-aħħar wafqa kienet f'dik li kien l-uffiċċju ta' Keith Schembri fil-Berġa ta' Kastilja. Toma jgħid li kien hawnhekk li ltaqa' ma' Schembri u ġie infurmat li kien se jingħata impjieg mal-gvern. Wara nofsinhar fil-qorti ġie fit-tmiem l-kontroeżami ta' Melvin Toma bid-difiża tiffoka fuq ir-rabtiet tiegħu ma' Schembri u żjarat tiegħu f'Kastilja. L-Avukat Gianella De Marco ppreżentat dokument li jidher li huwa formola tal-viżitaturi tal-Uffiċċju tal-Prim-Ministru bl-isem in-numru tal-karta tal-identità u firma attribwita lil Tewma. Dokument jindika li f'Marzu tal-2017 Toma kien Kastilja għal kważi 3 sigħat. Toma ċaħat li għamel din iż-żjara. Qal li id-dokument huwa falz u talab lil qorti taħtar esperti biex jeżamina l-firma. Huwa baqa' jinsisti li f'Kastilja mar darba biss biex jiltaqa' ma' Schembri dwar l-impjieg mal-gvern. Difiża konfrontatu wkoll b'messaġġ li fl-ewwel ta' Marzu bagħat lil bintu tar-rispett b'ritratt tiegħu f'Kastilja u bil-kliem li kellu appuntament importanti ħafna. Toma qal li seta' bagħat ir-ritratt il-għada li ħadu u spjega li dakinhar kien iltaqa' ma' uffiċjali tal-Ministeru għall-Familja li konfermalu l-impjieg u bagħtu għand Jobs Plus. Dwar ir-recordings, Toma ċaħat li ħassar xi wħud minnhom qal li kienu stess li informa l-investigatur Keith Arnaud meta sab kopji ta' recordings li kien ħaseb li ntilfu u insista li l-pulizija għandhom ir-recordings kollha tiegħu. Fl-aħħar minuti tal-kontroeżami d-difiża akkużat lil Toma li vvinta l-istorja kontra Jurgen Fenek u allegat li kien ilaħaq ftehim biex ma jimplikax lil Keith Schembri biex ikun jista' jingħata l-maħfra presidenzjali. Toma ċaħat dan u baqa' jinsisti li kien Fenek li qabdu biex jorganizza l-qtile ta' Defni Caruana Galizia. Meta id-difiża qaltlu li Fenek qatt ma kien għamillu ħsara, Toma wieġeb li ma kien għamillu xejn ħlief li ġielu joqtol lil Defni Caruana Galizia. It-tensjoni żdiedet fl-aħħar tal-kontroeżami meta De Marco qalet lil Toma missek tistħi. L-imħallef Edwina Grima ċanfret li l-avukat De Marco ordnat li l-ġurati jinjoraw il-kummentu u s-sieta dwar l-imġiba tagħha. Mistoqsim il-ġurati Toma baqa' jinsisti li f'Kastilja mar darba biss u qal li jingħata 150,000 euro għal qtil filwaqt li 50,000 euro oħra kienu għal spejjeż fosthom trombi u kiri tal-karozzi.